Jekk qed titħajr tagħmel xi riżoluzzjoni, l-ewwel qed ngħidlek toqgħodx tagħmilhom. Għax m'għandekx għalfejn toqgħod tistenna l-ewwel ta' Jannar biex tagħmel xi ħaġa. Li qed jiġrilek forsi bħalissa jekk qed tgħid mill-ewwel ta' Jannar nagħmel hekk ta' jew nagħmel hekk jew nagħmel l-oħra. Normalment dik hija ġast qed tagħmel high hopes, ovvjament tħossok ħajjeb ta' bil-high hopes toqgħod tgħid istrina, ejwa ta' fl-ewwel ta' Jannar nagħmel hekk nibdilek, inti kollok entużjażmu. Però jekk inti waħda minn dawk il-persuni jew wieħed minn dawk il-persuni li meta mbagħad tiġi għal fatt titbati, allura jiena ħanajdlek isma' tibqax tiddilejja aktar. L-ewwel ta' Jannar baqalu xi tliet ġimgħat. Jien nixtieqek illi minn għada taqbad oġġett wieħed u tibdlu tagħmlu aħjar. Pereżempju xi ħaġa fina u żgħira bħal daqshekk fast snooze button ta' filgħodu. Mela malli qomt jiena daq l-alarm qomt. Baddak il-mobile pereżempju tfejt l-alarm u għal-bżonn jekk inti tiġi ftijak billi jien naf tiċċekkja Facebook xi ħaġa biex inti forsi jibda jaħdem moħħok, iċċekkja Facebook jekk hemm bżonn. Idealment aħjar minn hekk taqbad tqum minn hemmhekk, tajjeb, bħal pereżempju tħalli l-alarm tiegħek faċċata tal-kamra, ħalli żgur ikollok tqum għalih, u minn hemmhekk imbagħad tibqa' żejr il-bathroom taħsel naqra wiċċek u bdejt il-ġurnata. Għalfejn qed ngħidlek qed insemmilek din ħaġa partikolari, pereżempju l-snooze button. Għax sabu li jekk inti ħatibdel xi ħaġa kbira, bħalma huwa l-fatt li tkun dixxiplinata ta' fiex qomt, mhux toqgħod titratini, dak ħajjinek biex tkun dixxiplinata f'ħafna areas oħrajn dakinhar stess. Il-qawl Malti jgħid il-ġurnata minn filgħodu turik. Jiena ħantiha daqsxejn ta' twist. Il-ġurnata kif tibdija hemm ċans kbir li tkompliha. F'liema sens qed ngħidu hekk. Jiġifieri kif bdejt il-ġurnata jekk inti bdejt u iwa mhux 5 minuti għafastu l-snooze, u iwa ma tibqu 5 minuti wara. Qed tagħti messaġġ lil moħħok illi huwa all right illi nitratini, all right li nkaxkar saqajja, all right li ma nibda qatt. Ma nixtieqek li minn għada filgħodu tibda minn din ħaġa żgħira. U wara kif ħadkompli taffettwalek il-bqija tal-ġurnata. On a side note, dil-famuża snooze button sabu illi meta inti tafa snooze u terġa' torqod daw kif 3 minuti tagħmel iktar ħsara mill-liġit, ir-raġuni hi illi sa ma jerġa' jdoqlak l-alarm wara l-snooze jisu jgħaddu madwar 9 minuti moħħok ma jkun straħ xejn. Anzi kważi inti tkun bdej dieħel ġo raqda terġa' tqum u kif qed ngħid tagħmel iktar ħsara milli mistrieħ. Jekk tallim xi ħaġa minn dal-video ħantolbok tagħmlu like jew love u bħal dejjem jekk jogħġbok għamlu share ħalli ħadd ieħor il-friends list tiegħek ta' Facebook jitalmu xi ħaġa. Jekk b'mod personali nista' ngħinek xi ħaġa kuntattjani privatament jew fuq il-page tagħna jew bagħtilna email jew tista' anke ssib il-contact number tagħna u ttina ċempila insomma. Min għada ibdel oġġett wieħed illi ħajibdilek ħafna oġġetti. Niltaqgħu.